Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom l-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej fis-skiet ta' qalbna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri ruħek toffri lek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall erwieħ ta' ħutna Marija Bonnici u Anna Bsajla. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel inorbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek qalb safja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, qiegħed nitkellem magħkom ta' bnedmin li aħna, għax in-natura tagħkom dgħajfa. Bħalma il-membri ta' ġisimkom kontu tasruhom għaż-żina u l-ħażen, hekk issa dawn l-istess membri jasruhom għall-ġustizzja biex tkunu qaddisin. Meta kontu l-sira ta' dnub, kontu ħielsa f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġustizzja. Xi frott ħsattu dak iż-żmien mill-ħwejjeġ li issa qegħdin iħammrulkom wiċċkom? It-tmiem ta' dawk il-ħwejjeġ hija l-mewt. Imma issa li ħlistu mid-dnub u sirtu l-sira ta' Alla, qegħdin taħsdu għalikom frott li jwassal għad-qdusija. U għandkom bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem, għax il-ħlas ta' dnub u l-mewt, imma id-don li tagħna Alla huwa il-ħajja ta' dejjem fi Kristu Sidna Ġesu. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Sam responsorjali, ħini il-bniedem li qiegħed fil-Mulej it-tama tiegħu. Jien il-bniedem li qiegħed fil-Mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-Mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-Mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħden nixxijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jidbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-Mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżina, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ, għax triq it-tajbin il-Mulej jafa, imma triq il-ħżina tintemm fix-xejn. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-Mulej it-tama tiegħu. Inqumu l-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena not kollox bħala telf u knies biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu:
nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm magħmudija li bija għandi nitammet u ġdieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intkom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom, imma l-firda, għax millum il-qudiem 5 min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra missieru, l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, ir-raġel kontra mart bina, mart l-iben u mart l-iben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir, bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Waħda mill-iktar ħaġa importanti għal bniedem tal-lum eżis ħuti hija l-libertà. L-isfortuna hija li l-bniedem tal-lum ma jafx in libertà. Għaliex eżis ħuti? Għax ħafna jaħsbu li libertà tfisser li tagħmel li trid. U li tagħmel li trid ifisser li ssir l-ikbar skjaf eżis ħuti. Għax il-bniedem tal-lum jiġġielet ħafna kontra min jindaħallu minn barra. Però mbagħad mhuwiex attent li ma jsirx skjaf ta' ġewwa. Li ma jsirx mhux attent li ma jsirx l-ikbar skjaf għax isir skjaf tiegħu innifsu. Araw fis-soċjetà tagħna tal-lum l-addictions u xekk il-vizzji kif splodew il fuq. Propju minħabba dan li qed ngħid għax il-bniedem mhuwiex attent li ma jsirx skjaf tiegħu innifsu u tal-addictions. Da qed ngħidu għas San Pawl fuq dan fetħilna għajnejna fl-ewwel qari tal-lum. Meta kontu l-siera ta' dnub, kontu ħielsa f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġustizzja. Għaliex jiġifieri jgħid San Pawl, kontu l-siera ta' dnub, imma ma kontux tisimgħu minn Alla, ma kontux tobdu l-irida tal-Alla. Xi frott ħsattu f'dak iż-żmien mill-ħwejjeġ li issa qegħdin ħamrulkom wiċċhom, jiġifieri mid-dnub, it-tmiem ta' dawk il-ħwejjeġ hija l-mewt qed jgħidilna San Pawl eżiħuti. Mela San Pawl qed jiftħilna għajnejna li jekk aħna rridu nkunu speċi ħielsa minn dak li jrid minna Alla, jiġifieri ma nobdux il-Alla nagħmlu li rridu, insiru l-ikbar skjavi tal-vizzji u tad-drawwiet tagħna u nispiċċaw naħsdu frott li hija l-mewt. Li tkun skjaf tiegħek innifsek ifisser li inti taqbad it-triq li twassal għall-mewt. Mhux qed nitkellmu mill-mewt tal-ġisem eżiħuti mill-mewt li Alla ħares qatt il-bniedem u hekk jitbiet minn Alla, jitlef lil Alla eżiħuti. Però San Pawl ikompli jgħidilna, immissa li ħlistu mid-dnub mela n-nisrani u hekk li joqgħod għar-rida tal-Alla u li jkun kapaċi jgħid le lilu nnifsu għax dak tfisser li qed jgħidilna San Pawl li ħlistu mid-dnub, sirtu l-siera ta' Alla. Il-kelma l-siera jridu nifhmuha sew, jiġifieri bdejtu tobdu lil Alla. Is-sottomettejtu ruħkom għar-rida ta' Alla. Qegħdin taħsdu għalikom il-frott li jwassal għal qdusija u għandkom bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem. Mela jekk il-bniedem jgħid le lil Alla biex jagħmel li jrid, jispiċċa l-ikbar skjaf u bħala frott jaħsad il-mewt. Jekk il-bniedem jgħid le lilu nnifsu u għall-pjaċiri tiegħu biex jgħid iva li rida tal-Alla, bħala frott jaħsad il-ħajja ta' dejjem qed jgħidilna San Pawl. Għax il-ħlas tad-dnub u l-mewt imma d-don li tagħna Alla huwa l-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu. X'messaġġ qawwi għandu San Pawl eżiħuti qudiemna għandna din l-għażla. Mela ta' xi ħadd tkun skjaf jgħidilna San Pawl, jew tkun skjaf ta' dnub bil-frott tiegħu li jġib il-mewt, jew tkun skjaf ta' Alla, skjaf with an inverted commas tar-rida tal-Alla u l-frott huwa l-ħajja u l-ħajja ta' dejjem eżiħuti. L-għażla f'idejna. Il-bniedem ikun iblaħ eżiħuti jekk jaqbad it-triq li tagħti għall-mewt.
jekk min għalih għax jgħid le lill-Alla u jagħmel li jfettillu hu sa jsib il-ferħ, għax mhux talli ma jsibx il-ferħ, talli jispiċċa fl-ar forma ta' skjavitu li huma l-vizzji, l-addictions, eżurħutej. U kif nafu aħna l-frott tal-addictions tafu x'inhi? Imbagħad id-depressjoni u l-mart mentali mhux qed tifhmunix ħażin. Mhux qed ngħid li kull min jasal għad-depressjoni huwa frott ta' l-addictions. Imma l-addictions eżurħuti hija ippruvata xjentifikament lillum li jwasslu l-bniedem li ma jkunx kuntent fil-ħajja. Li tkun skjaf tiegħek innifsek ma tistax tkun kuntent, li tħossok maħkum minn ġibda li tħoss ġo fejk, li bil-mod il-mod waslek li mhux talli ma ssibx il-paċi, talli tkun skjaf ta' dan il-vizzju li jkollok, ma tistax tkun kuntent, eżisħuti. U allura importanti ħafna llum li l-mulej nitolbuh jagħtina l-grazzja biex niftħu għajnejna. Lil xi ħadd irridu ngħidu le, jew lill-Alla, jew ngħidu le lilna nfusna u l-ġibdiet tagħna eżisħuti. Min jgħid le lill-Alla jsib il-paċi. Min jgħid skużawni, min jgħid le lilu nnifsu jsib il-paċi. Min jgħid iva lill-Alla u rida tiegħu, min jgħid iva lill-Alla u rida tiegħu isib il-ħajja ta' dejjem, isib il-paċi vera. Il-Vanġelu tal-lum, Vanġelu qawwa ħafna wkoll, nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad in-nar tal-fidej, eżisħuti. Iżda hemm magħmudija li bija għandi nitgħammet is-salejb il-magħmudija tad-demm u x'diqa għandi sa ma dan iseħħ. Ġesu qed jgħid xi ħaġa ħirġa mill-fond ta' qalbu ta'. Imbagħad jgħidilna xi ħaġa li forsi tkexkixna. Taħsbu intkom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja le ngħidilkom imma l-firda. U mbagħad jgħidilna għax millum il-qudiem 5 minn nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom. Ġesu mhux qed jgħidilna jiena rrid il-firda ta'. Ġesu jrid il-paċi, Ġesu jrid l-għaqda, Ġesu jrid l-imħabba. Imma eżisħuti il-Vanġelu dan in-nar li iġi fuq l-art Ġesu ħajwassal biex xi ħud jaċċettaw li jimxu wara Ġesu u oħrajn le. U allura dawn bejniethom tista' tinħoloq il-firda u kultant tinħoloq il-firda. Mela 3 kontra 2 u 2 kontra 3, dawk it-tliet huma dawk li ma jaċċettawx lil Ġesu. U rridu jgħixu skont id-dinja u dawk it-tnejn huma dawk li jaċċettaw il-Ġesu u rridu jgħixu skont l-Evanġelju. U li kultant inħoloq firda bejniethom. Kultant dawk li jażlu d-dinja jippersegwitaw lil dawk li jażlu l-mulej. Mhux għax il-mulej jrid hekk, il-mulej jridna kollha familja waħda, imma din hi r-realtà. Eżisħuti jew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum. L-ewwel ħaġa li dak in-nar li ġi jqabbad fid-dinja jaqbad fil-qalb tagħna. Li nieħdu bis-serjetà l-fidi tagħna eżisħuti. Għaliex ħafna tilfu l-fidej u ħafna oħrajn jgħixu b'fidi medjokri. Il-fidi tkun l-aħħar ħaġa, għandhom forsi d-dover jmorru l-quddiesa tal-ħadd jagħmlu tikku daqshekk. U jgħixu b'fidej li hija biss il-qoxra ta' barra li mhijiex il-fidi l-vera eżisħuti. Ejjew nitolbuh il-mulej li dik in-nar li ġie jqabbad fuq l-art verament jaqbad fil-qalb tagħna. Ejjew nitolbuh il-fidi tkun ta' l-iktar ħaġa importanti għalina x'il-fidi tfisser ir-relazzjoni tagħna mal-Alla li għandha tkun l-iktar relazzjoni importanti fil-ħajja tagħna. Ejjew nitolbuh il-mulej biex għad li forsi aħna li nimxu wara Ġesu nsibu minn ma jifhimniex u xi drabu wkoll min jippersegwitana ngħixu dejjem fl-imħabba. U tkun l-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn l-aqwa xhieda tal-fidi tagħna f'Ġesu anke meta nsibu ma jifhimniex. Biex hekk ngħixu l-fidi tagħna vera, nkunu xhieda għalija fid-dinja u hekk kif qalilna San Pawl. Din il-ħajja imbagħad skont il-qalb ta' Ġesu twassalna l-ħajja u l-ħajja ta' dejjem. Bil-bieqfak jiġobkom? Il-kelma li smajna tagħmilna messaġġiera tal-imħabba li tħeġġeġ u sinjal ta' kontradizzjoni. Nitolbu lill-Alla l-Missier jagħtina l-qawwa li nimxu wara ibnu Ġesu. Ngħidu għalhekk mexxi mulej il-passi tagħna wara ibnek flimkien. Sabiex l-insara ma jibżgħux jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom quddiem l-indifferenza tal-oħrajn nitolbu
mexxi mulej il-passi tagħna wara ibnek. Sabiex fid-dinja issaltan dejjem il-paċi u l-għaqda u l-bnedmejn ifittxu li jifmu u jaħfru lil xulxejn nitolbu mexxi mulej il-passi tagħna wara ibnek. Sabiex il-ġenituri ma jfixklux l-għażla ta' wliedhom għal ħajja konsagrata jew tampen fil-Knisja imma jgħiduhom iwettquhom b'ġenerożità nitolbu mexxi mulej il-passi tagħna wara ibnek. Sabiex is-sem tagħna f'din l-Ewkaristija jagħtina l-qawwa li nsiru ħolqien ġdejd nitolbu mexxi mulej. Ħalli eżis ħuti hekk nitolbu nresqu t-talbit tagħna quddiem il-mulej, nixtiequ nselmu u nitolbu għal ħutna ma' quddiem magħna permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, niftakru bħal dejjem fl-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, nitolbu għal dawk li jitolbuna biex nitolbu għalihom u għal dawk kollha li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja bħal depressjoni jew mart mentali ieħor jew problemi tal-ħajja żisħut li kultant jaqsuna biex ma jaqtawx qalbna biex nafdaw falla u biex insibu l-imħabba u l-għajnuna u s-sapport ta' xulxejn fil-komunità. Żisħut illum il-ħamis ngħidulu grazzi lil Ġesu għad-don tal-Ewkaristija l-ikbar rigal li seta' jagħtina li fih jagħtina lilu nnifsu. Ġesu waqqaf l-Ewkaristija fil-ħamis propju l-ħamis u nitolbu għal dusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji u għal vokazzjonijiet għax fl-istess ħin Ġesu waqqaf l-Ewkaristija tagħna wkoll is-saċerdozju. Nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet u nitolbu għal familji tagħna għax huwa fil-familji tagħna rridu jitnisslu u jikbru l-vokazzjonijiet. Ħanieqfu ftit fiskiet u nilmu lejn offrulu t-talba personali tagħna. Ilqa missier dawn it-talbit tagħna, eħlisna minn nar li jaqret u ħaġġiġna bin-nar tal-Ispiritu Qaddis tiegħek bi Kristu Siedna. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dieli jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u dunub tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti,
is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erwieħ ta' ħutna Marija Bonnici u Anna Bsajla. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf talla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubijiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħolix tidħol taħt is-saqf tiegħi iżda jitkellem waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Dem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem. Kif għanna li l-Ġesu ġofina kemm importanti jeżiskuti nistaqsu li nfusna jien skjaf tad-dinja jew inkella ħanejdu hekk skjaf ta' Alla qed nobdi lil Alla għalkemm Alla ma jagħmilni skjaf Alla jagħtina l-libertà vera li hija l-imħabba jeżiskut il-libertà vera. Importanti jeżiskut jekk illum naħsbu fuqha din ma' min rid nintrabat jien mad-dinja jew ma' Alla. Alla jagħtina l-imħabba u l-libertà vera, id-dinja ta' min niskjaf tagħha. Ħannitolbu bil-qalb lil mulej ngħidulu grazzi tal-li jiftħilna għajnejna tal-kelma tiegħu li turina t-triq. Ngħidulu aħfrinna għalkemm il-darba naljenaw ruħna fuq l-affarijiet ta' din id-dinja. Ħanqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla, nitolbu. Għamel mulej
li bis-sem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba hekk li ninqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-għerf bil-ġid tas-sema bi Kristu Siedna. Ħanejdu bil-qalb 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar. Hekk illum nofruhom għalina l-Maltin u l-Awċejn li forsi jeżiskuti ħafna drabi hekk id-dinja moderna impressjonatna tant li warrabna l-Alla ħafna drabi jeżiskuti u intrabatna mad-dinja u xek biex niftħu għajnejna u narfu l-verità ma neħlux mal-qoxra ta' barra mal-qoxra ta' barra li kultant tleq imma u xek mhux bil-fors it-triq tad-dinja anzi it-triq tad-dinja tista' tkun tleq minn barra ma minn ġewwija mħassra jeżiskuti. Nażlu it-triq tal-mulej u dan it-talba tagħna nafdawha f'idejn l-Om tagħna tas-sema. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.